Tnieda ktieb mill-Fakultà tal-Informazzjoni, il-Komunikazzjoni u Teknoloġija l-ICT fiħdan l-Università ta' Malta dwar proġetti klassifikati taħt bosta oqsma tal-istess fakultà. It-temi li dan il-ktieb imismagħhom huma diversi u jvarjaw minn teknoloġija tad-diskors u l-lingwa sa saħħa diġitali li l-kol jagħmlu parti mis-suġġetti li toffri l-fakultà. Il-pubblikazzjoni, edukazzjoni, riċerka u kollaborazzjoni tagħmel enfasi fuq is-suġġetti magħrufa bħala STEM li jinkludu l-matematika, l-inġinerija, teknoloġija u xjenza, il-koll essenzjali għar-riċerka. Dawn is-suġġetti jagħmlu aktar faċli biex jiġu żviluppati metodi ġodda ta' kif issir ir-riċerka li tkun aktar organizzata, preċiża u konsistenti. L-editur u l-koordinatur tal-pubblikazzjoni Konrad Attart spjega kif il-ktieb imniedi wieħed isib diversi proġetti minn diversi korsijiet. Hemm diversi proġetti tal-undergrads ġifieri studenti li jagħmlu 3 snin hawn f'xi korsi ieħor li noffru, kif ukoll hemm ftit mir-riċerka spunti ta' riċerka. Dil-pubblikazzjoni tista' taċċessa anke online fejn tista' tara diversi proġetti mhux biss ta' dis-sena anke tal-aħħar 4 snin. U għażiet jgħid kif dan jista' jservi ta' gwida wkoll għal studenti prospettivi. Id-dekan tal-fakultà l-professur Carl James De Bono spjega għalfejn il-fakultà li jmexxi toffri korsijiet fuq medda wiesa ta' aspetti tal-ICT. Aħna nagħmluha biex nagħtu dejjem nibnu kurrikulum li hemm bżonn mill-industrija lokali u internazzjonali ħalli l-istudenti tagħna jkunu kapaċi jieħdu kwalunkwe ġob. Il-pubblikazzjoni kienet preżentata lis segretarju parlamentari għaż-żgħażagħ, ir-riċerka u l-innovazzjoni Kita Zopparditanti li tenna sodisfazzjon tiegħu għax-xogħol li qed isir fih dan il-fakultà. U għażiet jgħid kif hemm aktar bżonn li jkompli jissaħħaħ l-involviment ta' suġġetti STEM li jżidu l-kompetittività tar-riżors uman li joħroġ mill-Università ta' Malta. Il-pubblikazzjoni tista' tinkiseb online minn fuq is-sit ictprojects.mt.